kundanna assoluta għal gwerra tar-Russja fuq l-Ukrajna u l-ħtieġa biex kemm Iżrael kif ukoll l-Istat Palestinjan jimxu mal-liġijiet internazzjonali. Kien dan l-appell illi wassal mill-ġdid il-President ta' Malta George Vella meta tnejn filgħodu laqa f'pajjiżna lill-President tal-Latvja kif beda żjara statali f'Malta. Bl-ewwel impenn ikun iż-żjara li kellu fil-Palazz ta' Sant'Anton fejn kien milquh ukoll mill-Forzi Armati ta' Malta li daqqew linijiet nazzjonali kemm tal-Latvja kif ukoll ta' Malta. Il-President Vella spjega kif flimkien ma' Edgar Zrinkiewicz tkellem dwar ħafna temi importanti, fosthom miżuri bilaterali kif ukoll dwar il-possibilità ta' aktar ħidma biex jiġi inċentivat it-tkabbir ekonomiku bejn iż-żewġ pajjiżi. Dwar il-gwerra fil-Lvant Nofsani il-President Vella qal li huwa jappoġġja soluzzjoni taż-żewġ stati li tindirizza it-tħassib u l-aspirazzjonijiet leġittimi taż-żewġ naħat. Il-President għamel appellu ukoll sabiex tiġi indirizzata aħjar il-kwistjoni tal-immigrazzjoni irregolari u anke il-problema tat traffikar tal-bnedmin. Min-naħa tiegħu il-President tal-Latvja qal li hu wkoll għandu x-xewqa li r-relazzjonijiet bilaterali bejn Malta u l-Latvja ikomplu jissaħħu, waqt li l-istess bħall-President George Vella stqar li l-Unjoni Ewropea għandha tkompli tagħti l-għajnuna kollha neċessarja li l-Ukrajna għandha bżonn. Intant wara nofsinhar il-President tal-Latvja kellu wkoll laqgħa programmata mal-kap tal-Oppożizzjoni u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, laqgħa li matula qam mill-ġdid il-punt dwar l-importanza ta' relazzjonijiet bilaterali b'saħħithom bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici-Kalascione, mix-Shadow Minister għall-Affarijiet Barranin Beppe Fenekadami, mix-Shadow Minister għat-Trasport Mark Anthony Sammut u minn Beppe Gallia, Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista.